Fl-iskrittura naqraw. Natfu mela il-ħmira il-qadima biex tkunu għaġna ġdida għax intom bla ħmira. Għax ukoll Kristu li hu lejt tagħna hu sagrifikat għalina. Għalhekk ħanamlu l-festa. Mhux bil-ħmira qadima lanqas bil-ħmira tal-ħażen u d-deni, iżda bil-ħobs bla ħmira tas-safa u s-sewwa. Ġesu għamel l-aħħar ċena bl-apostli tiegħu fi żmien tal-festa tal-Għid u tal-festa tal-Għażmi li kienu jiġu imissu ma' xulxin. Illud kienu jiċċelebraw l-Għid b'tifkira tal-ħelsien tagħhom mill-Eġittu fi żmien Mosè. Meta Alla kien qalilhom biex joqtlu ħaruf u bid-demm tal-ħaruf iċabsu il-blat u l-koxox tal-bibien, mbagħad l-anġlu tal-qerdar dak il-lejl meta għadda u ra id-demm baqa' għaddej u m'għamel ebda ħsara għal dak li jkunu protetti mid-demm. L-Għażmi, il-festa tal-Għażmi, dakinhar Alla kien ordnalhom biex jieklu ħobs bla ħmira u baqgħu jiċċelebrawha din bil-kmand ta' Alla kemm li joqtlu l-ħaruf u jieklu l-ħaruf ukoll illi jnatfu kull tikka, kull farka ħobs u ħmira li jsibu fid-dar u għal ġimgħa sħiħa jieklu ħobs għażmu, ħobs mingħajr ħmira. Tgħidli xi fisser dan għalina llum? Għandna niċċelebraw l-Għid u l-festa tal-Għażmi. Għandna forsi noqtlu ħaruf u nneħħu il-ħobs u l-ħmira mid-daru għal xi żmien għal ġimgħa nieklu ħobs mingħajr ħmira kif hawn xi evanġeliċi qegħdin jgħallmu? Le, assolutament le. Dawk l-affarijiet li kienu jissimbolizzaw dawn il-festi twettqu fi Kristu. Il-ħaruf tal-Għid tagħna u Kristu. L-Għid tagħna u Kristu jgħidilna u kien maqtul is-sagrifikat għalina diġà. U dak li kien tfisser ukoll il-festa tal-Għażmi għax il-ħmira hija simbolika fl-iskrittura tad-dnub, lubna huma diġà imnatfa minn kull dnub permezz tad-demm ta' Ġesu Kristu. Le, aħna maħnissa mmorru lura għal festi tal-Lud. Imma dak li kienu jissimbolizzaw aħna il-qajnieh permezz ta' Kristu. U għalhekk f'sens ieħor iva, ejja niċċelebraw l-Għid u l-festa tal-Għażmi. Kif nistgħu aħna illi jemminna fi Kristu, il-ħaruf tal-Alla li miet għal dnubietna ma niċċelebrawx mhux għal ġurnata waħda imma tul ħajjitna kollha u nifirħu fil-maħfra ta' dnubiet illi kisbinna Ġesu Kristu. Kif niċċelebraw l-Għażmi? Mhux billi mmorru nfittxu fid-dar f'kull rokna f'kull kabert u nneħħu il-frak tal-ħobs jew billi nieklu ħobs għażmu, imma billi nneħħu minn ħajjitna il-ħmira tad-dnub tal-ħażen tal-immoralità u minflok nieklu ħobs għażmu tas-sefa ta' tjieba. Hekk inkunu tassew fimna x'tajt l-Iskrittura permezz ta' dawn iż-żewġ festi. L-ikla tal-mulej li qegħdin niċċelebraw tfakkar l-istess Salvatur, l-istess ħaruf, l-istess sagrifiċċju, l-istess realtà glorjuża li dnubietna huma mnatfin u l-istess dmir u privileġġ tagħna illi inqazzu ħajjitna għal Alla.